tixtek l-emmunaw f'post mudlam stennejt id-daw ġrejt kemm flaħt wara kmerijiet sama fl-aħħar lilek sirt fil-mument li kont fid-daw li dir-qalb inti sabbar iżda llum wasal il-ħin li nagħtu kelma lil xulxin dal-mument kien stennejni it-tnejn flimkien ħdimna għalih għalkemm forsi diġà taf tieni dejk kien hawn għalik jien lest li nipproteġik imħabbtek għalik li kuntent talabni dan il-mument Nkun niċċaċraw insifru flimkien l-emmuraw lest li nagħti kull ma trid għalek naħseb x'għandi jrid fl-anka tajni għaddu is-snin ma saqajna u żewġ kejkmin ma nixbax lilli kompers għalija tkun l-univers dal-mument kif stennejni it-tnejn flimkien ħdimna għalik għalkemm forsi diġà taf imħabbti għalik hija mlata tieni dejk kien hawn għalik jien lest li nipproteġik imħabbtek għalik li kuntent talabni dan il-mument nifhmu dan il-mument nismakom dal-mument it-tnejn flimkien għalkemm forsi diġà taf imħabbti għalik hija mlata tieni dejk kien hawn għalik jien lest li nipproteġik imħabbtek għalik li kuntent